Kull xogħol fih is-sabiħ tiegħu u fix-xogħol ta' qabla ta' kuljum tesperjenza l-miraklu tal-ħajja. Hekk spjegatilna Chanel Muscat li qaltilna kif xogħla jirnexxilha tibni relazzjoni mal-omm, tant li l-ġurnata tax-xogħol dejjem tkun waħda emozzjonanti ħafna. Fil-jum id-dedikat għal wiebel, Chanel Muscat spjegat kif hija grazzja li ta' kuljum tkun hemm mal-mument fejn l-omm li tkun ilha xhur ġorr it-tarbija f'Ġufa tiltaqa' l-ewwel darba mat-tarbija u tħaddana. Wieħed mill-isbaħ momenti huwa xejn jitwieled it-tarbija u tara dak l-emozzjoni kemm tal-omm, kemm tal-familjari li jimlilek qalbek bil-ferħ, nista' ngħid l-ewwel darba li esperjenzajta anke jiena qabżit li dema. Madankollu stqarret li l-biki mhux dejjem ikun wieħed ta' ferħ u mumenti diffiċli għal ġenituri ikunu wkoll mumenti ibsin għal wiebel. Spjegat kif għalkemm dak il-ħin tkun iffukata fuq xogħla l-effett ta' dawn il-momenti diffiċli jinħassu wara u saħansitra il-qabla toħodhom magħha d-dar. Wara iktar jiġi l-emozzjoni min-naħa tagħna li wara li jkun għadda kollox u mbagħad tħossok qisek taf kif isa għaddiet burraxka minn fuqek u jkollok ukoll bżonn li xi kultant anke aħna stess ikollna bżonn li għajnuna psikoloġika meta ngħaddu minn dawn il-momenti li jkunu ta' xejn traumatizzanti. Intant hija nnotat ukoll kif din is-sena il-jum iddedikat għal wiebel ġie fi żmien fejn ukoll qed jiġġieldu l-pandemija tal-coronavirus u stqarret kif dan iż-żmien u l-miżuri li jkollhom jittieħdu jagħmluha wkoll iżjed ta' sfida għall-omm. Dan iġib miegħu ovvjament iktar stress fuq il-mara li forsi tkun daqsxejn beżana, imma aħna min-naħa tagħna nippruvaw kemm jista' jkun noffru support avolja aħna fl-istess ħin ukoll qegħdin friskju li nintlaqtu minn din il-marda. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.